Il-Union of Professional Educators resqet sensiela ta' proposti li għandhom l-iskop li jipproteġu jagħtu serħan il-moħħ lill-edukaturi waqt il-qadi ta' dmirietom. Il-proposti li kienu ppreżentati lill-Prim Ministru Joseph Muscat jinkludu fost oħrajn il-ħolqien ta' polza ta' assigurazzjoni li tkopri lill-edukaturi f'każ li dawn iweġġaw jew jitilfu l-għajxin tagħhom minħabba li jsofru xi attakk. Kif jispjega Graham Sansone mill-Union li tifforma parti mill-UHM Voice of the Workers, dawn il-proposti qed isiru anke fid-dawl li l-attakki fil-konfront tal-edukaturi qed jiżdiedu. Inna snin ngħidu aħna ġifieri illi hemm nuqqas ta' well-being fl-iskejjel, ġifieri llum il-ġurnata l-ħaddiem imur fuq ix-xogħol bil-biża' li għadha petada ħiġi xi ħadd inti jgħidilu. Ġifieri issa wasal iż-żmien illi jkun hemm iva assigurazzjoni b'mod finanzjarju, kif ukoll inti li anke tkopri inti wkoll it-terminu ta' meta inti dan il-persuna jkun spiċċanti bis-sick leave. Fil-waqt li l-Union ma tixtieqx li l-iskejjel li jsiru ħabs, tiddikjara li ma tistax tittollera li l-awtoritajiet jibqgħu ma jindirizzawx ir-riski li jaffaċċjaw l-edukaturi. Tikonna ħafna każijiet li jersqu lejna ta' kull ġimgħa nista' ngħidu li nies li edukaturi li huma literalment eżawstin fuq il-post tax-xogħol. L-istress huwa kbir, it-tobba qegħdin ikunu referrawhom bħala severe anxiety. Il-UPE qed tħares lejn l-istampa sħiħa anke billi titlob li jkunu indirizzati problemi ta' saħħa mentali li qed jikbru anke fost l-istudenti. Illum ġurnata nafu li aħna hemm problemi mentali serji illi jkunu ġew indirizzati, naħsbu li issa wasal iż-żmien ukoll illi l-istat jiffoka anke wkoll ir-riżorsi tiegħu li f'kull kulleġġ ikun hemm tim li joħsib dawn l-affarijiet. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-uffiċjali tal-UPE irrimarkaw kif illum il-ġurnata l-edukaturi qed jaħdmu fi klima ta' biża' kawża anke ta' standards ta' sigurtà fl-iskejjel li huma baxxi ħafna.